li inti issa twieġeb. Is-Salmi jidinna jekk illum intom tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom. Jekk issa f'dan mument ħoss il-mulej ħabbat fil-qalb tiegħek, irid iħeġġeġ mill-ġdid in-nar ta' mħabbtu fil-bruda tiegħek, wieġeb u ħallih. U kif nistgħu nersqu lejn il-mulej ħalli jkunu li jersaq lejna żesti kif qed ġettilkom jgħidilna Sanġagu. Nixtieq nipproponi ħaġa hekk tradizzjonali fil-Knisja li hija l-meditazzjoni tal-umanità ta' Ġesu. Jekk aħna rridu noħorġu mill-bruda, jekk aħna rridu noħorġu mit-telqa, l-ewwel ħaġa li ħtiex nagħmlu huwa nersqu lejn il-mulej billi naħsbu fuq l-maħabba li Alla għandu lina. U din l-maħabba kif il-mulej urija lilna b'mod li aħna nistgħu nifhmu u din hija l-umanità ta' Kristu. Mod partikolari f'dik li hija l-maħabba tiegħu fil-passjoni, l-maħabba tiegħu fl-Ewkaristija. Dawn iż-żewġ imħabbit tiegħu hekk il-Knisja terġa' tipproponihomna anka f'żewġ devozzjonijiet partikolari li huma aċċettati mill-Knisja Universali. It-tifkira tal-qalb ta' Ġesu u t-tifkira tal-mulej l-ħnina divina li kollha kemm huma daw it-tifkiriet juruna dejjem l-imħabba tal-mulej lejna. U jeħtieġ li aħna nidħlu kif tgħid Santa Teresa t'Avila mill-umanità ta' Ġesu. Hija ħafna fil-qalba wkoll tal-ispiritwalità Franċiskana li kinti trid taraf tas-sew l-imħabba ta' Alla, allura bda ħares lejn Kristu mod speċjali fid-dbatija tiegħu. Mhux biex titħassar il-mulej kemm bata. Imma sabiex f'dik id-dbatija tiegħu inti tibda taqra u tifhem u titgħallem u tesperjenza u tidħol fiha fl-imħabba tal-mulej għalik. Jekk forsi qalbek xrjifet, jekk forsi qalbek tant ibbieset li donnu xejn ma jista' jmissa, ħares iffissa il-ħarsa tiegħek lejn il-mulej Ġesu mislub. Ħares lejh, xtieq u ikkontemplah fi kliem Santa Klara t'Assisi f'waħda mill-ittri tagħha lil Santa Agnese. U allura jekk inti għaddej mill-bruda, sib momenti fejn tħares lejn il-mulej Ġesu. Ħares lejh mhux speċjali mislub għax dak huwa l-ewwel moment fejn il-mulej urina l-imħabba tiegħu ħalli inti toħroġ minn din mill-bruda, m'intix ikkundannat biex tibqa' fiha. Il-mulej irid u sejja ilek minna jekk inti biss tersaq ftit lejh. Ħaġa oħra eżisti li tgħinna sabiex aħna noħorġu mill-bruda spiritwali hija l-komunità ta' bejnietna, hija l-fraternità, hija nsara ħutna illi lilna jagħtuna palata li xi kultant huma l-krozzi tagħna illi se jgħinuna nimxu meta aħna kontrolment qegħdin notru jew saħansitra ma rridux illi nqumu fuq saqajna għalli sirna komdi. Waħda mill-affarijiet eżistijej illi żommna fil-bruda hija l-komdità. Għax issa drajt, Fader, għax issa jiena ilek, u għax issa mhux possibbli l-affarijiet nitbiddel u issa drajta u hija ma nqerx ma nitqarbinx. Għana ġiret maħat taf l-istessin, drajtu, s-soċem mal-fej dal-ħafna talpu, dal-ħafna laqat. Hek xi kuntant inta ma nies jirraġunaw b'dal mod ma jindunawx kemm huma koroħ fil-qalb tagħhom, koroħ. Għaliex m'hemmx żbukija ta' Alla li qed taqbad, immem l-apatija li teqret. U eżistijaj, hekk kemm hemm bżonn li aħna bħala nsara irridu nitgħallmu ma nħallux lil xulxin komdi. Aħna sirna komdi wis anka fil-Knisja. Sirna komdi wis, mhux fil-Knisja, diġà qegħdin komdi għax irridu nkunu paxxuti bil-qiegħda u Alla ħareġ xi ħadd imur jħoddlok posta fejn tpoġġid fil-quddiesa. Imma komdi wkoll għaliex xi kuntant fil-Knisja rridu nirċievu ma rridux nagħtu. Komdi għaliex illimitajna ir-relazzjoni tagħna mal-Alla għal 3 kwarti li ġew ġewma ħafna għal quddies tal-ħadd u nifqu hemmhekk u naħsbu li hemmhekk qed nagħmlu ħafna diġà. Qasadna biss bdejna, bdejna nimxu ftit forsi hemmhekk. Jiġifieri aħna bħala Knisja rridu nisfidaw lill-insara stess qabel id-dinja biex ma nkunux komdi fil-Knisja. Min fil-Knisja jrid ikun komdu x'aktarx ħajtlef postu, għax il-Knisja mhix biex tkun komdu fiha. Il-Knisja tagħmlek skomdu, issa qiegħed fuq siġġu li għandu xewk u kontinwament iġielek tiċċaqlaq u ħadd ma jħallik torqod u tonos u qatt ma jħallik tidħol fil-bruda. U aħna rridu nkunu din ix-xewk għal xulxin biex ma nħallux il-xulxin naqgħu fil-bruda. U din importanti nrealizzawha. Inti qatt ħsibt li inti stajt kont kaġun, jekk mhux kaġun ent persuna tidħol fil-bruda spiritwali.
Per eżempju, meta inti stajt tiftaħ għajnejha. Ma inti stajt għajt eżempju tajjeb. Meta inti kont magħha jew kont miegħu u mhux enti l-persuna l-oħra biex tillaxka fil-ħajja spiritwali tagħha, imma stajt kont tas-sow krozzi tajbin biex il-persuna l-oħra tibqa' mixja. Jiġifieri rridu mat-talb li nikkontemplaw il-Ġesu mislub li mħabba tiegħu fl-Ewkaristija. Irridu li anke aħna bħala Knisja ngħinu lil xulxin ma nifqux f'din il-mixja tagħna, f'din l-avventura mimlija entużjażmu, mimlija bl-imħabba ta' Alla. U għandna responsabilità eżistiħi. Ħafna nsara llum ma nħossuwiex ir-responsabilità li aħna nagħmlu xulxin. Ħafna mill-insara ġejna mikulin bil-mentalità tad-dinja dak jaħsebu, dik taħsebi u jien naħseb jien. Din mhijiex imħabba nisranija. Dan huwa kbir li jinsab fina fil-Knisja fl-insara llum. Aħna responsabbli għas-salvazzjoni ta' xulxin, int responsabbli għal ħuk li kif jgħid San Pawl dak li Kristu miet għalih. U aħna ma nistgħux eżistiji, inħossuna komdu ma nagħmlu xejn. Hekk kienu waħda mill-Teraveljani, pereżempju, huma d-deritt tal-Madonna. Il-Madonna kull fejn tidher dejjem tiġi tokrob teqret għall-konverżjoni. Imma x'għandha din, għaliex dejjem trid il-konverżjoni? Għax jimpurta minnha, għax jinteressa minnha. Għaliex mhix indifferenti lejn is-sitwazzjoni tagħna, ma trix tħallina fil-bruda spiritwali x'kun tant ikunu fiha. Il-mulej jibgħatha f'diversi postijiet fid-dinja ħalli tiġi tħeġġiġna, tqajjimna meraqda spiritwali xi kuntat b'mod xokanti illi joħloq anke reazzjonijiet minn ma tstennihomx u reazzjonijiet illi forsi mhux dejjem ikunu raġonevoli imma biex tiġi ċaqlaq il-qlub tan-nies mill-qiegħnet għal bidla radikali. U jaħtieġ eżistijaj, aħna ma nibżawx ukoll inkunu xokkanti għal persuni oħrajn li saru wisq komdi fil-Knisja. Għax il-Knisja tkun sabiħa, hija l-arusa ta' Kristu. Il-Knisja ġifirina u int iridu nirriflettu iż-żbuħija tal-mulej Ġesu. Il-Knisja tittaddi minn purifikazzjoni biex tkun tassew il-arusa ta' Kristu, mimlija entużjażmu, mimlija bl-imħabba tiegħu li tiddi u tixel u tirrifletti lilu. U allura eżistijaj mal-proposta li nikkontemplaw id-batija ta' Ġesu biex naraw l-imħabba tiegħu, mal-proposta li nkunu Knisja li nqajmu lil xulxin tassew fuq saqajna. L-aħħar proposta tiegħi hija l-qawwa tal-Ispirtu Santu. U għall-Ispirtu Santu biss li kapaċi jibda l-persuna billi tkun birda għal jagħmel entużjasta. Għax huwa miraklu li l-mulej biss aħna nistgħu ngħinu lil xulxin niftħu qalbna għal-miraklu ta' Alla, imma l-Ispirtu Qaddis biss li jista' jagħmilha fil-qalb tagħna, kif bidel l-apostli, kif jibdel il-ħobs u l-inbit fil-ġisem u d-dem tal-mulej, kif jibdel persuna raġel fl-ordni sagri jagħmlu saċerdot, u din il-qawwa tal-Ispirtu Santu biss li tista' tibdel. U l-Ispirtu Santu eżistijaj, irridu nitolbuh anke bl-interċessjoni ta' Omna Marija b'mod speċjali fit-talba ta' Rużarju. It-talba ta' Rużarju għandha din il-qawwa li terġa' ġġib ċerta ħeġġa spirituali fil-qalb tagħna għax f'Rużarju jiġrilna bħal f'Pentekoste. Ma' Marija nkunu qegħdin nitolbu u nistennew din il-miġja waqt li naħsbu niftakru fil-ġrajiet ta' Ġesu kif għamlu l-apostli fiċ-ċenaklu. Jistennew l-Ispirtu Santu ma' Marija u ma' Marija jaħsbu fuq il-ġrajiet ta' Kristu li huma xu miegħu. Ejju nitolbu din il-grazzi eżistijaj ta' Pentekoste ġdid bl-interċessjoni qawwija tal-qalb immakulata ta' Marija. Ħalli aħna tassew fil-Knisja u fid-dinja tal-lum inkunu l-meleħ tal-art, inkunu d-dawl tad-dinja, inkunu dawk li aħna niċċelenġjaw id-dinja, mhux id-dinja tiċċelenġja lilna. Inkunu dawk li Kristu jista' jidħol fil-qalb tagħna, jgħix fina, jiekol magħna, ħalli permezz tagħna jasal għall-oħrajn. U jekk nagħmlu dan, il-mulej jagħtina sliem.